Nien sabu filijien fejn mal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, Malta inklusa, qed jitħejjew il-budgets tal-gvernijiet rispettivi. Speċjalment fil-qafas taż-żona tal-Euro, dawn iridu jiġu mistħarġa wieħed wieħed mill-Kummissjoni Ewropea. Trid tagħti ġudizzju fuq jekk u kemm huma konformi mar-regoli li bihom suppost jitmexxew il-finanzi tal-pajjiżi li huma membri taż-żona tal-Euro u dan skont il-ftehimiet li saru fl-aħħar snin. Ftehimiet li kienu maħsuba biex jilqgħu l-kriżi li faqqat fl-2008. Matul is-snin twettqu diversi miżuri biex jiżguraw li dawn il-kondizzjonijiet qed ikunu rispettati. Issa l-Kummissjoni Ewropea trid biex bħalma tagħmel kull sena tara kif qed jintlaħqu u tinsisti mbagħad li dan għandu jiġri u targets ikunu kollha milquha. Fl-aħħar 3 jew 4 snin wara ħafna taqlib kien jidher li l-pajjiżi taż-żona tal-Euro kif ukoll dawk barra minna waqt li huma membri tal-Unjoni resqu sew lejn id-disċiplina fit-tmexxija tal-finanzi pubbliċi maħduma skont ir-regoli Ewropej li semmejna li jakkumulaw matul is-snin. U minħabba f'hekk jgħidulna li l-munita tal-Euro reġgħet akkwistat saħħi tal-ura. U żguru li d-diżastru li donna deret li daħlet fih, iż-żona tal-Euro rkuprat. Parti mill-mod kif inkiseb dan is-suċċess kien permezz tar-regoli ta' tmexxija baġitarja li baqgħu jiġu rfinati matul is-snin. Issa qed jitwettqu bis-saħħa kollha, sena wara l-oħra. Il-Kommissjoni inkeragata biex twettaqhom, imma altru Malta u altru pajjiżi bil-lus akbar bħal Franza. Speċjalment meta pajjiż kbir ikollu min jappoġġjah kif pajjiż kbir li jemandu fi dan il-Kummissjoni u l-Kunsill Ewropew. Fl-aħħar snin għal darba wara l-oħra, Franza ma rnexxilx tlaħħaq l-impenji tagħha taħt ir-regoli bankarji. Franza kellha xorti tajba li blajnuna tal-Kummissarju Franċiż Moscovici, il-Kummissjoni Ewropea mmexxija minn Jean-Claude Juncker żviluppat l-argument li r-regoli baġitarji tal-Unjoni u taż-żona euro kollhom jitħadmu kif intqal bi flessibilità. Allura il-fatt li Franza ma kienx qed tlaħħaq mal-miri intlaqa minn sena għal sena bajn ħanina. Dan kollu għalli ġejx aktarx li laqwa tħassib se jitqanqal mhux dwar il-pożizzjoni tal-Gvern Franċiż li hu mitqies mill-awtoritajiet Ewropej fi Brussell bħala ta' ġewwa u ħabib, imma minn dik tal-Gvern Taljan il-ġdid. Kummissjoni Ewropea baqgħet tisħaq u għadha tagħmel hekk li biex inaqqas il-pist tad-dejn nazzjonali, il-Gvern Taljan jeħtieġ jkompli jiċċekken id-deficit fil-baġit tiegħu mhux biss anqas minn 3% tal-ekonomija tal-pajjiż. Kif diġaw? Imma irid ikompli jnaqsu sakemm f'temp ta' sentejn jew tlieta il-baġit Taljan jilħaq bilanċ sħiħ bejn dħul u ħruġ. Il-Gvern tas-Soċjalisti qabel l-aħħar elezzjoni kien aċċetta dil-mira. Il-Gvern ta' wara l-elezzjoni mexxi mil-Lega u mill-Moviment tal-Ħames Tikwieqeb jidher se jiskarta. Qed jippjana li jżid in-nefqa fuq investimenti u faq inhuriet soċjali lil dawk li jinsabu minn taħt kif ukoll lill-pensjonanti. B'hekk skont hu skont dal-Gvern se jkun qed iħeġġeġ il-bejħ u x-xiri fil-pajjiż u allura jagħti spinta ġdida lill-ekonomija. Jekk jibqa' sejjer bil-pjan tiegħu il-Gvern Taljan se jkun qed jisfida kompletament l-istruzzjonijiet tal-Kummissjoni Ewropea. U qed irid jara kif mhux biss il-Kummissjoni Ewropea se tqis dil-biċċa, ma kif se tqisha wkoll il-Ġermanja u l-alleati tagħha bħal Olanda. Anke dwar li kemm seħħa flessibilità u rijalejn Franza, il-Ġermanja kienet urid nuqqas taqbil. Aħseb wara dwar x'iridu jagħmlu t-Taljani. Il-pożizzjoni Taljana tal-lum fil-fatt jekk tibqa' tiġi sostnuta, tmur għal kollox kontra dak il-Ġermaniżi ilhom jisħu dwaru.